issa li ttieħdet din id-deċiżjoni l-għażla hija f'idejn in-nies jilli wieħed huwa li jekk nerġa' ningħata l-fiduċja fl-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru fl-ewwel 100 ġurnata l-art taż-Żonqor tingħata lura lilkom in-nies. Illum se nkompli nagħti aħbar oħra sabiħa għall-residenti ta' Witrajn. Beda l-proċess biex l-impjant ta' riċiklaġġ jibda jingħalaq. U hemmhekk ukoll diġà bdiet tonqos l-attività relatata mal-proċessar tal-iskart u meta jingħalaq il-proċess biex l-impjant ma jibqax jipproċessa aktar skart. Taf se jkun ifisser hemmhekk 20,000 metru kwadru ieħor ta' art ta' spazju aħdar għar-residenti ta' Witrajn u għall-komunità kollha b'mod ġenerali. Għalhekk meta ikkunsidrajna dan kollu, meta bqajna nisimgħu lin-nies, nemmen illi l-aqwa deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi kollha hija li dan il-proġett jieqaf minnu fih.